Il-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela matul l-indirizz tiegħu minn ġewwa l-Gżira u Ċija elenka kif huwa Gvern Laburista biss li jista' joffri garanziji għal ħaddiema taċ-ċivil, kif ukoll għad-delizzi bħal mal-festi, il-piroteknika, il-kaċċa u l-isport. Dr. Abela sostna li d-delizzi se jibqa' jipproteġihom u se jkompli jinvesti fihom għaliex dawn jsawru l-identità tagħna. Huwa qal dan fid-dawl li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet mozzjoni li kienet perikoluża għad-delizzi u li kienet ilha sentejn u nofs fuq l-iskaffa. Dr. Abela rimarka li jekk pajjiżna jkun taħt Gvern Nazzjonalista se jfisser li eluf ta' Maltin u Għawċin b'daqqa ta' pinna jispiċċaw mingħajr id-delizzi tagħhom. Bil-kontra qed jagħmel Gvern Laburista. Hands off bis-saħħa minn fuq id-delizzi tan-nies. Hands off fil-kaċċaturi. Hands off fid-dilettanti tal-festi. Hands off laqdiet pirotekniċi jiġifieri tan-nar tal-festa. Hands off fid-disciplini sportivi, il-motorsports, il-shooting, il-futbol ukoll. Aħna ma dawk laqdiet kollha. Dr. Abela reaġixxa wkoll dwar l-attakk tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-ħaddiema Għawċin fiċ-ċivil. Fil-fatt, Dr. Abela saħaq li Gvern Laburista mhux se jiftaħ l-ebda investigazzjoni fuq dawn li msemmija ħaddiema kif qed titlob l-Oppożizzjoni li issa għandha lil Carola Aquilina bħala kelliem fuq l-amministrazzjoni pubblika. Il-Prim Ministru sostna li b'Aquilina il-Partit Nazzjonalista se jservi tinkwiżitur fuq il-ħaddiema tas-settur pubbliku f'Għawdex u għalhekk għandhom jagħmlu apoloġija magħhom. Però ħanamillu ċara biex tippersegwita u tgħaddi minn fuq il-ħaddiema Għawċin tal-Gvern, l-ewwel titgħaddi minn fuqna titgħaddi u kun naf li aħna nieqfulek b'saħħitna kollha.